Iċ-ċentri LEAP joffru għajnuna lil persuni li għaddejjin minn problemi bħal faqar, esklużjoni soċjali u problemi mentali fost oħrajn. F'dawn l-aħħar snin il-ħtieġa li jkun hemm dawn iċ-ċentri f'diversi lokalitajiet kienet qed tinħass, tant li kienet priorità fil-mandat elettorali ta' dan il-Gvern kif spjega l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Jien naħseb li hemm tim eċċezzjonali li finqas minn sena irnexxinna mmorru oltre minn dak li kien hemm fil-programm elettorali. Il-programm elettorali kien hemm li kien jinfetħu 6 ċentri madwar Malta u Għawdex, dan huwa 8 ċentru. L-idea hija li s-suċċess ta' networking illi ħloqna bil-proġett li issa rridu mmorru lej programm illi itul għal diversi snin fejn hemmhekk naraw il-bżonn li jinfetħu iktar ċentri. Il-Ministru Michael Farrugia stqar dan meta kienet jinawgura 8 ċentru LEAP fil-lokalità tal-Birgu fejn blajnuna ta' kulħadd mill-2014 huwa stmat li 270 persuna ingħataw l-għajnuna minn dawn iċ-ċentri. Il-Ministru Michael Farrugia qal li dan iċ-ċentru qed jopera grazzi għal ħidma kollettiva bejn il-Gvern, il-Knisja, il-Kunsill Lokali u għaqdiet mhux governattivi li flimkien ifittxu jidentifikaw u jgħinu persuni vulnerabbli.